Illum għandna sfur ieħor li bejjed f'Malta, il-bufula tal-Olliq. Jekk tmur timxi tul xi wied bħal wied il-luq fil-Buskett jew il-wied ta' Mġarr ix-Xini f'Għawdex, hemm ċans li ġieli smajdan inħoss qawwi. Dak huwa proprju r-raġel ta' din l-ispeċi. Iċ-ċans huwa li jekk qatt tipprova tħares minn fejn ġie l-ħoss, ma rnexxilekx tara min kien qed jagħmlu. Jew l-iktar rajta sfur skur, żgħir jaqsam sparat. Fil-fatt il-bufula tal-Olliq iktar nisimgħuha jew nirringjawha milli narawha. Tħobb toqgħod ħafna mistoħbija ġo veġetazzjoni folta u fid-dell. Għandha l-ġwien aħżar u jiġu għat-tond proprju biex tkun tista' tgħaddi iktar faċilment minn qalb weraq u tkuk folti. Ittirbis distanzi qosra u ħafna drabi fil-għodu kmieni. Din l-ispeċi mhilix tbejjed hawn minn dejjem. Dit bejjed fl-aħħar ta' snin 60 u ma' żmien infirxet f'ħafna widien u postijiet fejn hemm abitat adattat għaliha. Fil-fatt fuq kemm huna ma nsibuhiex għax m'hemmx veġetazzjoni folta kif tħobbi. L-irġiel u n-nisa jidhru l-istess, leon kannelli fl-aħmar, kulur li diffiċli taraħ qalb il-frieħ fid-dell. Ir-raġel ikun ftit ikbar u tqal mill-mara. Il-frieħ ikunu mitfija u biex liqa safra ma' munqarhom. Dan huwa l-unika speċi ta' sfur żgħir fl-Ewropa li f'dembu għandu 10 rixiet, mhux 12 bħall-oħrajn. Il-kulur tal-bajt tagħhom ukoll huwa uniku għax ikun aħmar skur. Il-bejta jħobbu jibnuha ħafna fil-pjanta folta tal-Olliq, għalhekk bil-Malti għandu dak l-isem. Bejnietna ġieli nsejħula ċetta, għax bil-Latinu anke bl-Ingliż hija msemmija l-Francesco Cetti, studjuż Taljan tas-seklu 18.